Salm numru 10. Talba għall-għajnuna kontra l-għadu. Għaliex, Mulej, int hekk imbiegħed? Għaliex tinħeba waqt il-bżonn? Fi gburitu l-ħażin li l-fqir jaħqar, jaqbdu fin-nases li nasablu. Il-ħażin jiftaħar bix-xewqat ta' qalbu, fir-reba tiegħu jisħet u jżeblaħ lil Mulej. Fi gburitu ikasbar lil Mulej u f'xejn ma jfittxu u Alla ma jidħolx f'ħsibietu. Jirnexxi dejjem fi triqtu, xejn ma jilħquh il-ġudizzji tiegħek, bl-edewwa tiegħu jiddieħak. Jgħid f'qalbu ma niċċaqlaqx, minn nisel għal nisel ebda ħsara ma tilħaqni. Saħta, erq u dnewwa fuq fommu, għawġ u ħsara fuq il-sienu. Wara l-ħitan tas-sejjieħ jissajja, fil-moħbi joqtol nies bla ħtija. Għajnejh ifittxu lill-imsejken. Jasses fil-moħbi bħal iljun fil-bejta, jasses biex li l-fqajjar jaħtaf, jaqbdu u jkaxkru fix-xibka. Jitbaxxa, mal-art jinxteħed, l-imsejkna jaqgħu taħt il-qilla tiegħu. Jgħid bejnu bejn ruħu, Alla nesa, ħeba wiċċu ma jħarix iżjed. Mulej, erfa' idek o Alla, la tinsihomx lill-imsejknin. Għax għandu l-ħażin ikasbrek o Alla u jaħseb li int ma tfittxux. Int tara ta' bilħaq l-għawġ u l-ħsara u taħseb biex fidejk toħodhom. Fidejk jintelaq l-imsejken, tal-il-tim int sirt l-għajnuna. Kisser int drieħ il-ħażin u l-midneb, ilħaqlu ħsunitu sakemm ma ssiblux iżjed. Sultanu l-Mulej għal dejjem ta' dejjem, inqerdu l-ġnus minn artu. It-talba tal-imsejknin smajta Mulej, int taqtalhom ix-xewqa ta' qalbhom biex tagħti raġun lill-tim u l-maħqur u bniedem tal-art ma jbażżax aktar.